Il-kwistjoni tal-Vant Nofsani kienet suġġett ewlini ta' diskussjonijiet li ministru għall-Affarijiet Baranin Karmelo Abela kelluma autoritajiet palestinjani fosthom il-President Mahmud Abbas u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin palestinjan Riad Al-Maliki. Fil-fat minn barra t-sħieħ ta' relazzjonijiet bilaterali, il-Ministru Karmelo Abela spiega li diskussjonijiet waslu anke dwar kif Malta tista tgħaddi messaġġi diversi li l konċernati u partit oħra importanti bħal Unjoni Ewropea u Nazjonijiet Mauda. Fi diskussjonijiet tijaw fil-Palestina tenna il-pozizjoni ta' Malta li kien għamil ċar ftit jimilu mal-Prim Ministru Izraeljan Benjamin Netanyahu. Nħedġu biex u kunem il ħeġġa u żewġ naħat biex ikun jistaw jarġaw morru madwar il-mejda biex jiddiskutu l-issju tal-fant nofsani li jistajla issju għal-diversi snin fuq il-level internazjonali. Dan, iktar u iktar fid-dawl li l-kwistjoni reġet t-għajmet fl-axħarim biex l-istat ta' Ġerusalem ikun maqbul f'diskussjoni jittapaċim. Tanna li wara li l-Ministri tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea iltaqgħu mal-Prim-Ministru il Iżraeljan, xarid diħel imis li ltaqgħu mal-President Palestinjan. Tul iż tiegħu jaw il-Ministru Abela zaru koll attivitajiet ta' il-milit, fosthom parata tradizzjonali kif ukoll żjara fil presepju Malti u ta' nofsi l in Betlem. Ma naqassu koll mill l il-qabar tal-eks mexxej politiku Palestinjan Jasser Arafat.